انت السلك صح؟ Eżatt, veru? Eħe, montagni ġew wara. Ok, fimnik. Il-para kien jgħid li kelli leħni qisu ta' Peter Ross. Imma mbagħad għamel ħafna qsamdet inkisin lill-voċi. Veru, għaliex? Mela, u kien jgħid li l-paħi, kien jgħid li qisha qattum sa fl-istaġun tagħhom taf kif ikunu hekk mija. Ok, Gladys, fimnik. Għallu li li dum da xej mux ħazin biex wasal sawnek imma. Imma ruħi għalbi seba snin hej innin applika u ma jazlonix. Daqseb damu daw biex għalfu t-talenti hej. Daqseb damu daw seba snin biex għalfu daw il-qabda. Ok Gladys, naħseb li nistaw nitfu għawnek. Grazzi ta. Tini ċans għan għaddi messaċ il-publiku. Nistaw. Isma hej, hello, diket t-ġben. Hello. Jiena diska tija jisima Loving You. Ija diska ferri hija ħafna. U jak tidu li ninqalgħu mis-semi final, sibbu tawli. Ok, Gladys, grazzi. Nestaħ morru? Ivi fatlan. Minnkom xagħal minnek dreams, għax xi xro. Grazzi, Gladys. Issa xagħal. Enough. Tix drinki, ta' kamera. Thank you. Però mux ċara s-sakka tiegħu minn dak il-fliskun kuratens bit l-isptar. Għandi xrobi u kol mux xorta. Amelia! Ma xorta la għol ma tkantax inta? Nibda kif ju raġun. Le, xej skulla. Il-parrokka bil-sempas. Ah, ok. Narakom, tarfa. Għana mlilkom xaġa xti xor. Grazzi Gladys, forsi darbohra ta' grazzi. Robert, għajem morru s-sallina l-intervista l-ohra. Ma, għal l-intervista l-ohra. Robert! Gladys! Hey, Tom, għattara fal-Valerit għal-istrina. Għandi fiċi, ġitta mill-li intervju tal-Eurovision mitzkina. Senħallu, ta' Gladys. Għafna rusti għaj Tony, ta' moħer. Għafna la' jver. Għafnallu, ta' ċaw, ta' moħer. Valerit, il-ħambeg. Kontinu s-sibla, ċaċaw, naburale. Thank you. Bye. Ma maġla, dej.